Malta għandha l-aqwa programm ta' ċittadinanza fid-dinja, l-unika wieħed approvat mill-Kummissjoni Ewropea. Programm li permezz tiegħu se jgawdu l-Maltin u l-Awċin għaliex se jġib miegħu bidliet tal-aħjar fix-xogħol, is-saħħa, l-edukazzjoni u fil-ġlieda kontra l-faqar. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fir-risposta għal domandi tad-delegati tal-Konferenza Ġenerali 2014 fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Dan il-programm żied jgħid il-Prim Ministru jaqbel mal-pjan tal-Partit u l-Gvern Laburista biex pajjiżna jkun dejjem minn ta' quddiem fil-kwalità ta' ħajja li joffri liċ-ċittadini tiegħu. Dan il-programm żied jgħid il-Prim Ministru jaqbel mal-pjan tal-Partit u l-Gvern Laburista biex pajjiżna jkun dejjem minn ta' quddiem fil-kwalità ta' ħajja li joffri liċ-ċittadini tiegħu. Irridu naslu li dan il-pajjiż ikun l-aqwa fl-Ewropa, li jkun pajjiż li joħloq il-ġid, pajjiż li jkun mudell tal-innovazzjoni, tal-ideja ġodda u illi ma joqgħodx jistenna lil ħaddieħor biex jagħmel xi ħaġa mbagħad jikkopja, imma fil-verità nagħmlu aħna u nagħtu aħna l-idejat mbagħad ħanħallu lil ħaddieħor jikkupjana ma ġara xejn. Il-Prim Ministru saħaq li l-Gvern qed jaħdem bi pjan biex jiġbed talent lejn Malta fejn jinħoloq ix-xogħol u jinġibu lejn pajjiżna u jissaħħu oqsma bħar-riċerka u l-innovazzjoni. Nhar it-tlieta s'issir laqgħa mal-imsieħba fl-MCSD bilan li jagħtu l-idejat tagħhom sabiex il-flus li jidħlu minn dan il-programm jintefqu bl-aqwa mod. Sostna li fost l-oħrajn dan il-programm se jgħin biex jintlaħaq lan li f'pajjiżna f'sentejn jitneħħew 22,000 tifel u tifla mill-faqar. Il-Prim Ministru tenna li l-ftehim li ntlaħaq mal-Kummissjoni Ewropea f'6 sigħat kien diġà ġie offrut mill-ewwel lill-Oppożizzjoni fix-xhur li għaddew. Fil-waqt li l-Kummissjoni Ewropea kienet lesta titkellem u tinnegozja, Simon Busuttil baqa' jwebbes rasu u prova juża l-Kummissjoni Ewropea biex jiddefendi l-punt tiegħu. U issa li l-Kummissjoni Ewropea approvat il-programm ta' ċittadinanza b'investiment, l-Oppożizzjoni tinsab mingħajr pożizzjoni ċara. Il-Prim Ministru għalhekk saħaq li l-Oppożizzjoni ma rridx tasal mhux fuq prinċipju, imma l-biża' li dan il-programm jista' joħloq il-ġid fil-pajjiż, programm li għandu potenzjal ta' 1,000 miljun euro. Naħseb illum għandna programm mill-aqwa, anzi ngħid, l-aqwa programm ta' ċittadinanza fid-dinja, bbażat fl-Ewropa, sanzjonat mill-Kummissjoni Ewropea, illi fil-verità ħajkun qiegħed jibdel b'1,000 miljun il-ħajja tal-poplu Malti u Awki. Dan kif naslu din hija l-frott tad-determinazzjoni li ħatamel minn Malta, Malta Maltija, Malta Ewropea u Malta globali. Grazzi.